Il-Prim Ministru offri li nibqa' nservih bħala Ministru fl-uffiċċju tiegħu, unurat li naħdem ma' Joseph Muscat ta' kuljum. I will give my utmost to change this country for the better, and that's what I'm going to keep doing. Il-fatt huwa li jiena offrejt ir-reżenja tiegħi bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista. Għamilta għal raġunijiet li ħassejt out of loyalty to the party. Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru fuq il-portfolio kien id-deċiżjonijiet tiegħu. Li huwa ħażin però li inti bħala Ministru tal-Gvern tiftaħ kumpanija l-Panama. I've already made my comments on this front. I look forward to making a difference in people's lives. Thank you. Sorry for any of this. Thank you very much. Daqshekk kummenti, grazzi. Il-Prim Ministru qal li m'għandekx iktar il-portafol tal-enerġija. Inti, will you be dealing with Azerbaijan? Will you continue to deal with Azerbaijan? My portfolio is very clear. I am minister within the office of the Prime Minister. Dak li jfisser huwa se nkun qed naħdem ma' Dr. Muscat u nidentifikaw il-prioritajiet. Jien ta' kuljum nintaqgħu miegħu u niftehmu x'qed isir. Iva l-energy portfolio, Dr. Muscat talabni li I run with it and I deliver the key projects. Iva se nibqa' naħdem fuq public-private partnerships diversi, including in the health sector and other areas. I feel privileged li ta' kuljum naħdem ma' Keach Cambria on various initiatives. Issa fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru iktar minn qatt qabel.